Talba tal-istess ħaddiema. U aċċettajta. Kienet talba tal-istess ħaddiema, kienu jaqbilu. Meta għamel din id-dikjarazzjoni fuq l-Istazzjon Nazzjonali l-ġimgħa li għaddiet, is-Segretarju Ġenerali tal-General Workers Union Tony Zarb ma kienx qed jgħid il-verità. Tony Zarb kienet jieħu sehem fi programm li tratta recordings li fihom il-General Workers Union tinstema tirrikatta kuntrattur biex jingħaqad magħha ħalli tagħtih puxxjatura fit-tenders, speċjalment jekk jitla Gvern Laburista. Imma jekk ma jagħmilx dan, tkompli tattakkah bil-gazzetti tagħha. Jekk ikunu kreazzjoni tajba magħna, aħna ħankunu hand in hand biha biex ninkabruha u ħanejlek għalha ninkabruha. Għatlu jgħatlu, għatlu kollu kreazzjoni tajba magħna. Għatajna kanxi fil-tender, sta joħorġu. Għatajna kakkuxxetu. U jekk jibidlu l-affarijiet ikaru d-dajb. Ma taħseb illi inti għandek il-nis organizzati mal-union u inti employer li jaħtadem mal-union taħseb biex darba ħajħroġ artiklu bħal maħarġ li jaħtajtna l-ħat Inti l-vantaġġ tiegħek li inti tista' tagħti ċertu informazzjoni u l-union mhux se semmi. Fid-difiża tiegħu għal dan ir-recording waqt ikla ma' kuntrattur illi preżenti għalija kien hemm ukoll ex numru 2 tiegħu Gejtu Merċieqa, Zarb qed jisħaq li l-ikla minkejja li matula kien ma ġew diskussi l-pagi kienet dwar il-prekarjat. Kulħadd jista' jiġġudika minn dan ir-recording fuq xi jiddiskutew il-partijiet. Imma fil-programm TVM ġimgħa ilu, Tony Zarb ġie mfakkar kif kienet il-General Workers Union stess li ftit ta' snin ilu imponiet fuq impjegati tagħha stess, is-security guards tal-Workers Memorial Building, kundizzjonijiet prekari. Dan meta securities fil-kwartieri tagħha ġew imġela jaħdmu brata inqas mill-flat rate meta jaqbżu l-40 siegħa xogħol fil-ġimgħa, li jfisser li security guards meta jaħdmu 40 siegħa flok jitħallsu bir-rata ta' siegħa u nofs għal kull siegħa li jaħdmu jitħallsu brata inqas mis-siegħa normali tax-xogħol tagħhom. Mistoqsi jekk il-fatt li l-impjegati tal-General Workers Union stess ma kinux jitħallsu għall-overtime kien xogħol prekarju, Zarb wieġeb illi kienu l-ħaddiema stess illi għamlu din it-talba. Dak mhux prekarjat? Dik kienet fuq talba tal-istess ħaddiema. Li ma jitħallsux bis-sija nofs? Kienet talba tal-istess ħaddiema li jagħmlu dik il-kumpanija. Jiġifieri skont Tony Zarb, il-ħaddiema tal-General Workers Union stess kienu talbuh biex ma jitħallsux tas-sara, anzi biex jitħallsu inqas mir-rata tal-40 siegħa xogħol fil-ġimgħa. Ħaddiema li kienu involuti f'dan il-każ fl-2006 omsu mill-ewwel malli semgħu din id-dikjarazzjoni ta' Tony Zarb u qalulna li din hija gidba. Huma fakru kif kien Gejtu Merċieqa li qalilhom li jekk iridu jkomplu jagħtu servizz tas-sigurtà fil-kwartieri tal-Union kellhom jaċċettaw dawn il-kundizzjonijiet, fi kliem ieħor jitħallsu bir-rata li kienu jitħallsu biha meta kienu jaħdmu fil-bini tal-Union Print fil-Marsa. Dawn l-impjegati kienu protestaw b'qawwa għal din id-deċiżjoni, kuntrarju għal dak li qed jgħid Tony Zarb illi issa qed jgħid li kienu l-istess ħaddiema illi talbuh biex jaħdmu brata inqas. Talba tal-istess ħaddiema. U aċċettajta. Kienet talba tal-istess ħaddiema, kienu jaqbilu. Dwar is-security guards tal-Workers Memorial Building, Gejtu Merċieqa kien baqa' jinsisti li ma kellu l-ebda obbligu li jagħtihom is-sara u saħansitra qeddidhom illi jekk ma jaċċettawx l-offerta kien se jqabbad kumpanija privata tas-sigurtà minflokhom. Fl-eqqel tal-inkwiet intern fil-General Workers Union, din il-kwistjoni kienet waħda mir-raġunijiet li waslu biex mill-Union irriżenja is-segretarju tat-taqsima servizzi u midja tal-Union. Fl-istess żmien kienu rriżenjaw numru ta' segretarji ta' taqsimiet differenti tal-Union illi ma qablux ma' tmexxija ta' Zarb u Merċieqa.